X'inhi l-aktar ħaġa li tinkwetak? Naħseb il-mibeda. Il-mibeda xorta. Il-mibeda. Jina li hija l-aktar ħaġa li d-dejjaqni hija il-mibeda li m'hemmx lok. Nista' ma naqbilx miegħek, ma għaliex għandi nobodok. Il-mibeda, bla dubju. X'ħadd miegħek bil-podcast tal-lum? Naħseb ħadd kristallizzajt l-impressjoni tajba li kelli dwarek. Ġifieri ma kellix, ġieli ġibit li saqajja, però ma kellix dubju, ma kontx nafek. Dik ir-realtà. Però llum ikkonfermajt.